Fl-ewwel ġimgħa taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech il-Partit Nazzjonalista ra żieda sostanzjali fit-tesserament. Fil-fatt fil-jiem li għaddew ittesseraw ruhom 550 persuna ġdida fosthom numru sabiħ ta' żgħażagħ. Kien il-kamp il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech innifsu li ħabbar dan waqt il-maratona ġbir ta' fondi li nżammet il-ħadd. Maratona bit-tema ninaqdu, niġġeddu nirnexxu li tellat fi ftit jiem wara li Grech ħabbara l-għada stess tal-ilaħaq kap tal-partit. Matul ġabret is-somma ta' 307,300 euro grazzi għal ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi. Inġabret is-somma sabiħa ta' 300,007,300 euro. Matul il-maratona l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu dialogu maż-żgħażagħ fejn tkellem dwar l-importanza tan-nisa u qal li l-mara għandha ħafna xtati lis-soċjetà u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista u kommess jgħin lin-nisa jelbu aktar l-isfidi tagħhom. Bernard Grech stieden ukoll iż-żgħażagħ biex ikunu parti aktar attiva mill-Partit Nazzjonalista. Ejjew hawnhekk ħalli intkom tkunu protagonisti, intkom tkunu pionieri, intkom iġġorru lil dan il-partit u tagħmluh partit iktar ħaj, partit iktar żagħżugħ, partit iktar enerġetiku, partit li jkun iktar xprunat tassew lejn dak li qegħdin iħossu iż-żgħażagħ hemm barra. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-aktar ħaġa sabiħa li għandu kull żagħżugħ ili kapaċi jbiddel u jadatta. U għad dan id-dialogu kienu diskussi wkoll temi oħrajn bħat trasport, l-ambjent u l-impatt li taħalli l-coronavirus. Dwar dan u esprima tħassib tiegħu li l-pandemija qed taffettwa ħafna liż-żgħażagħ, ħaddiema u studenti kif ukoll lil dawk li m'għandhomx xogħol. Waqt il-maratona l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien intervistat flimkien mal-familja tiegħu. Il-mara tiegħu Anne-Marie flimkien ma' żewġ uliedhom Neil u Marija stqarrew li huma mill-bidu kienu kuntenti bid-deċiżjoni li ħa Bernard Grech biex jikkontesta l-elezzjoni tal-kap tal-partit. Għalija l-familja, ir-relazzjonijiet, in-nies tinħobb ifissru ħafna. Poliet il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqarrew li huma ħadmu qatih għal din il-kampanja, speċjalment fl-aħħar jiem meta kienu jiltaqgħu ma' diversi persuni. Minħat jaw Bernard Grech stqar li l-ewwel ġimgħa kienet waħda impenjattiva ħafna, iżda kuntent li għandu miegħu nies kapaċi u ta' fiduċja li qed jgħinuh biex il-Partit Nazzjonalista jibqa' miex il-qudiem.